Iż-żgħażagħ li se jattendu għat-tieni programm tal-Garanzija żgħażagħ se jkollhom iżjed attenzjoni individwali. Fuq numru ta' snin dan il-programm se jindirizza 600 persuna oħra b'investiment ta' €2 miljun. Ma' One News, iċ-Chairman ta' Jobs Plus, Clyde Caruana, stqar li s-suċċess tal-ewwel programm serva ta' bażi importanti biex jissaħħaħ it-tieni programm li se jibda jilqa' fih l-ewwel 35 persuna fi ftit jiem. Bl-esperjenza li kellna fl-ewwel garanzija taż-żgħażagħ tallimna illi rridu noffru servizz aktar personalizzat liż-żgħażagħ tagħna, jiġifieri minn din il-garanzija issa żgħażagħ ħanibdew naqsmuhom skont il-karattri tagħhom. Fi ftit kliem, jiġifieri jista' jkollok żagħżugħ li huwa kwiet ħafna ma' żagħżugħ li aktar huwa fuq tiegħu. Qabel fl-ewwel garanzija dawk kienu qegħdin ikunu jieħdu t-taħriġ u t-tagħlim fl-istess klassi. Issa ħnibdew nifirduhom fi gruppi differenti. Iż-żgħażagħ se jkunu fi gruppi iżgħar ta' bejn 3 u 8 individwi. Il-gruppi differenti se jkunu internalizing, dawk li jkunu pjuttost kwieti, externalizing, dawk li jkunu pjuttost fuq tagħhom, u normalizing, dawk li jkunu l-akwiti u lanqas fuq tagħhom. Dan ġie deċiż wara x-xewqa li wrew iż-żgħażagħ stess. Caruana qal li mill-ewwel programm kien innutat li raġuni għalfejn dawn iż-żgħażagħ isibuha diffiċli li jsibu xogħol kienet li jħabbtu wiċċhom ma' problemi soċjali, sitwazzjoni li se tkun indirizzata. Però lil minn hekk ukoll indunajna fl-ewwel garanzija taż-żgħażagħ li ħafna mill-problemi ta' daw iż-żgħażagħ ma jkunux biex isibu x-xogħol, ma jkollhom problemi oħra qabel. Forsi sofrew bullying, forsi għandhom xi problemi soċjali u qabel nindirizzaw dawk l-affarijiet dawn iż-żgħażagħ ma jkunux jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Għaldaqstant minn din id-darba se jkollna s-servizz ukoll ta' professjonisti bħal psikologu illi dawn jgħinu liż-żgħażagħ saħansitra minn qabel nibdew naħdmu magħhom biex insibulhom xogħol. Il-garanzija żgħażagħ hija waħda mir-raġunijiet għaliex f'pajjiżna l-qatt fost iż-żgħażagħ huwa fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea.